Fil-ħarġa tagħha tal-ħadd, il-Gazzetta Malta Today żvelat li d-deputat nazzjonalista David Stake għandu kumpanija oħra li huwa shareholder waħdu fuqha li għandha iżjed minn €9,000,000 VAT dovuta lill-Istat. Dan ifisser li b'dak żvelat issa Take għandu ma' €820,000 VAT dovuta li m'ammont li ma ħallax imur lura s-snin. Skont dak rapportat mill-Malta Today, id-deputat nazzjonalista li kien jagħmel il-programmi fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista jippretka fuq il-korrettezza għandu kumpanija oħra bl-isem ta' Malta Shopper Limited u mindu din inħolqot fl-2011 qatt ma sottomit l-accounts ma' Reġistru Malti għall-kumpaniji. Dan ifisser li l-kumpanija ta' Take naqset tagħmel dan għal 10 snin sħaħ. Il-Gazzetta rrapportat li meta hija affaċċjat lil Take b'dan l-iżvilupp ġdid huwa ma ċaħadx li ma ħallax mal-€550,000 VAT dovuta fuq il-kumpanija Malta Shoppers biss. Mill-ammont kollu li għandu xi ħallas VAT dovuta fuq iż-żewġ kumpaniji, Take saħaq li hemm minnu parti mid-differiment ta' taxxa, miżura tal-COVID-19. Meta affaċċjat bil-mistoqsijiet, Take spjegaw wkoll li dak li m'għamilx f'10 snin se jagħmlu issa. Din l-istorja ġdida fuq li Take ma ħallax it-taxxa dovuta ħarġet fil-beraħ ġimgħa u nofs wara li Times iżvelat l-ewwel storja ta' Take li l-kumpanija l-oħra li wkoll huwa l-uniku shareholder fuqha, Vanilla Telecoms, għandha ftit aktar minn €270,000 VAT mhux imħallas. Dan ifisser li fuq il-każ ta' Vanilla Telecoms biss, Take ma ħallax VAT fuq madwar €1,500,000 dħul u fuq medda twila ta' żmien. U dan kollu il-kap nazzjonalista Bernard Grech ħareġ jiddefendi lil Take għal darba wara l-oħra b'diversi stqarrijiet fosthom l-aħħar waħda s-sibt filgħodu fejn meta staqsejnieh f'konferenza tal-aħbarijiet dwar David Take qalilna li għandu fiduċja f'Take u dak li qal huwa aċċettabbli. David Take wieġeb id-domandi tiegħu, jien għandi fiduċja li dak li qiegħed jgħid huwa allura minnu u aċċettabbli. David Take, anke qabel sar deputat fejn ħassiġġu parlamentari ta' Simon Busuttil, kien jikteb u jitkellem kontra tmexxija ta' Adrian Delija u sansitra sfiduċjah bħala parti mill-grupp parlamentari nazzjonalista. Huwa kien fost l-ewlenin li ħadem biex tpoġġa Bernard Grech kap, ieħor li għamel snin ma jħallasx it-taxxa u ra kif għamel biex jirranġa wara li kien qal li se joħroġ għall-kap tal-Partit Nazzjonalista.